L-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi ikkollaborat ma' Ekoskola fi programm ta' Nature Trust Malta biex tagħti rwol prinċipali t-tfal fl-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent 2050. L-istudenti preżentaw numru ta' idejat għall-ambjent aħjar. It-tfal għandhom vuċi kbir u jistgħu jisemgħuh u jien nemmen ħafna li t-tfal jistgħu jbidlu ħafna affarijiet fl-ambjent. L-ambjent mhux biss huwa s-siġar u l-insetti, ma hija wkoll il-kwalità tal-ħajja tagħna. Nadja Suda Lanzon, manager fi ħdan l-era, stqarret li dawn ir-rakkomandazzjonijiet se jiġu evalwati biex jiġu inklużi fl-istrateġija. Għamu diversi punti validi u interessanti mill-istudenti. Dawn flimkien ma' numru ta' kummenti oħra li qed nirċievu mill-pubbliku minn entitajiet oħra li jipparteċipaw f'din il-konsultazzjoni ħankunu qegħdin nevalwawhom biex naraw bliema bl-aħjar mod biex nintegrawhom fl-istrateġija li ħejjejna. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dawn il-parteċipanti se jkunu qed imexxu u wettqu u jgħixu l-inizjattivi ta' din l-istrateġija. Ma' tneddija tal-konsultazzjoni tfasslet ukoll verżjoni għat-tfal li tqasmet mal-istudenti ta' Ekoskola sabiex tiġbor l-opinjoni tagħhom. Il-konsultazzjoni pubblika dwar l-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent se tkun estiża sal-4 ta' Novembru li ġej.